Ġimgħa eżatt minn ġiet eletta b'rekord ta' aktar minn 87 vot mill-poplu Malti u Awċi, l-MP tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola ħabbret li aċċettat in-nomina biex tkun il-kandidata tal-Grupp tal-Partit Popolari Ewropew għal President tal-Parlament Ewropew. Roberta Metsola qalet li deċiżjoni ħaditha f'isem Malta u Għawdex, qalet li fl-aħħar jiem kellha diskussjoni mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek u ma' kollegi fil-Parlament Ewropew dwar dan il-pass importanti. Roberta Metsola insistit li l-fiduċja kbira li tal-poplu Malti u Awċi il-ġimgħa li għaddiet poġġiet fuqha responsabilità akbar minn qatt qabel biex tirrappreżenta bl-aqwa mod lil Maltin u l-Awċin kollha. In-nomina ta' Roberta Metsola biex isservi t-tieni mandat tagħha bħala President tal-Parlament Ewropew qed titqies bħala waħda storika fost oħrajn li kien President wieħed biss li serva għal żewġ termini konsekuttivi il-Ġermaniż mill-Grupp tas-Soċjalisti Martin Schulz li serva bejn l-2012 u l-2016. Jekk jirnexxiela tirbaħ l-elezzjoni li se ssir fl-ewwel plenarja wara l-elezzjoni li se titlaqqa fi Strasburgu fis-16 ta' Lulju, Roberta Metsola tkun l-ewwel mara li ngħatat it-tieni mandat biex tmexxi l-istituzzjoni. Analisti tal-politika Ewropea qed jgħidu li fil-waqt l-MPs minn gruppi politiċi differenti esprimew ix-xewqa li Metsola tibqa' tirrappreżentahom bħala President, riżultat ta' tmexxija tajba li kellha minkejja mumenti ta' sfidi kbar mhux jeskludu li tista' tkun elezzjoni mis-silta. Dan fost oħrajn minħabba li gruppi politiċi differenti jistgħu jresqu l-kandidati tagħhom għat-tellieqa biex ikunu huma li jmexxu l-istituzzjoni Ewropea għas-sentejn u nofs li ġejjin. Fl-elezzjoni ta' ġimgħa ilu l-Partit Popolari Ewropew li l-Partit Nazzjonalista jifforma parti minnu żied 14 siġġu biex telaq għal aktar minn 190 deputat minn fost 720 MP. Dan iżda jfisser li tiġi ffurmata koalizzjoni ma' gruppi politiċi oħra biex flimkien ikollhom maġġoranza ta' siġġijiet. Is-Soċjalisti naqsu għal 134 siġġu waqt li l-Liberali li jifforma parti minnu l-partit ta' Emmanuel Macron ta' Franza irreġistraw l-akbar telf billi niżlu għal 80 siġġu. Erba' aktar mill-Konservattivi li tagħmel parti minnu l-Prim Ministru Taljana Giorgia Meloni. Metsola li għandha 45 sena u om ta' 4 titfal kienet l-ewwel politiku Maltija li ġiet fdata bit-tmexxija ta' istituzzjoni Ewropea f'Jannar ta' sentejn ilu war li kisbet il-maġġoranza assoluta tal-voti hija kontestat kontra 3 MPs oħra.